L-editorial ta' The Malta Independent spiċċa jirredikola post fuq Facebook li tefa' l-Ministru tat-Turiżmu Clayton Bartolo meta ftaħar li xell bozza f'San Pawl il-Baħar li skontu ilha maqtuwa kemm il-Gvern Laburista ilu fit-tmexxija. Filwaqt li kulħadd kien qed jitkellem dwar id-deċiżjoni storika tal-qorti fir-rigward ta' tliet isptarijiet, Clayton Bartolo ħans li kellu jitkellem dwar bozza ta' triq li tinsab tal-veċċem. Liema post fuq Facebook ma ġiex irredikolat biss minn dan l-editorial, iżda wkoll minn diversi persuni li kummentaw taħt l-istess post. Fil-messaġġ li kiteb, Clayton Bartolo spjega kif gvernijiet preċedenti injoraw it-talba għal bozza ġdida bħalli kieku nesa li l-Gvern Laburista ilu snin fil-poter. Kien hawnhekk fejn in-nies fakruh li l-Gvern tiegħu stess ilu jmexxi għal 10 snin u 7 xhur u bekk kienu stess li njora l-karba tas-sajjieda biex issir bozza fiż-żona. Kummenti ieħor taħt l-istess post jgħid weħħel bozza l-Ministru, xċuċu Nelson Mandela, ma tridx premju Nobel lux. L-editorial tal-Independent jgħid li l-Ministru aħjar minflok jinħela fuq ċuċati bħal dawn jgħid li l-poplu Malti għawġi kemm il-Kummissjoni Maltija tal-Films nefqet flus u fiex nefqithom, flus li wara kollox ġejjin mit-taxxi tal-Malti. L-editorial li temm jgħid li l-Gvern Laburista għandu minnu fih jindirizza kwistjonijiet aktar serji.